fl-ewel xar li bditt intużal l ewwel darba l-magna tal emmaraj fl-Isptar Ġenerali ta' saru aktar minn 150 test sal-lum. Għabbar dan il-Ministru għas-Saxħa ġewet jena bela fuq il-medja soċjali. Kif kien imwijat, issa l-Isptar ta' u għatrezzat ukoll koll b-magna tal-MRI, apparat l la u mill-izjet importanti għal-testijiet li kunu jeħtieġu diversi pazjenti. Dan fisser li jissa uċin muxet jaqsmu izjet il-flegu biex dan il-test fl-Isptar Mater u għallura l-iskarriċ tiġi frankat kull darba. Din l-ħabar kienet intlaqet minn u uċin li fissru dan il-pass bħala wieħed pozittiv ħafna, għalli xissa mandom xaktar ħtieġa ta' biex jamlu test f'Malta. Dan investiment seta' jisir wara li f'Settembru ta' sena l oħra il-deputat Prim-ministru Chris Fern, dakinar Ministru għas-Saxħa, ippubblika tender għal din il-magna. ċifri li kien zvela dan l-istazzjon juru kif madwar 3.000 għawċi kull sena ikollu bżonn MRI f'Malta, u għalhekk issa dawn kollha se jkunu jistgħu jagħmluh f'għawdex stess.